tela bitlet membri nistgħu ngħidu ma' parti familja sieħa, it-tlieta għandhom it-talenti tagħhom, id-drama, il-kant, il-palk, produzzjonijiet, kitba, nistgħu ngħidu li jibrillaw f'kull ma jagħmlu u flimkien magħna nilqgħu lill-familja sabiħa ta' Joseph, Antonella u Martina Gallia Loffreda. Grazzi tal-li għajtu l-istedina tagħna. Kif intom l-ewwel nett? Għaxin daqsxejn ma narakom. Naħseb l-ewwel darba li mistednin it-tlieta f'daqqa. Ejja, naħseb. Għax daqqa inti ma. Tara konna l-first mela. Kif intom l-ewwel? Tajbin, sala qegħdin hawnhekk tajbin żgur. Tajjeb. Ħanqalbu daqsxejn fl-album tar-ritratti tagħkom matul li anke nitkellmu flimkien magħkom rigward il-familja sabiħa tagħkom, it-talenti li għandkom u naturalment anke l-produzzjonijiet li bdejtu tellaw flimkien għadkom sal-lum għaddejjin anke programmi televiżivi tajjeb ngħidu għaliex qabel konna narakom tippreżentaw illum produzzjonijiet u ħafna minnhom huma anke dokumentarji, programmi ta' informazzjoni, biċir ħafna nsegwu anke tidħlu fid-dettall anke ta' ċertu personalitajiet li forsi ma tantx huma komuni li nkunu nafu fuqhom. Mela ħanibdew mill-bidu. Kif ersaqtu lejn il-xena tal-palk? Joseph, inti sinonimu, attur u anke produttur. Jiena kont qabel Antonella, ġifieri minn dokun żejr kon. Għax ikbar minni. Mhux fuq l-età qed nitkellmu nibdew. Le, jiena l-familja tiegħi ġifieri hemm kienu involuti fit-teatru, sintendi dejjem kont noħsem ukoll f'dawk produzzjonijiet tal-iskola. Mbagħad aktar il-qudiem anke jiena il-mużew domt ħafna, għamilt sa 15-il sena l-mużew. U kont nikteb ukoll hemmhekk fi żmien il-miliet, fi żmien lejt u xi fares insomma, dejjem interessani kitbu l-produzzjoni. Mbagħad hija kellu grupp li kien jagħmel id-dram tal-passjoni, Antonella darba naqdet magħna. U minn hemmhekk bdejna mmorru l-drama school li kienet l-ex Emtada. Fil-99 spiċċajna mid-drama school u qisna mbagħad minn hemmhekk kważi 25 sena issa ma waqafna xejn. Ekku, jien niftakarkom tippreżentaw programm il-ħadd. Kif tħallna semmejnieh illum. U kien forma ta' quiz u kellkom dan il-lopek. 3 snin. Għamilna 3 snin u minn hawnhekk inselmu l-memorja ta' Benja Qasar il għaliex kien huwa il-producer flimkien mal-wan naturalment, imma tant kien jemmen fina u kien impenn kbir ħanajdu hekk programm ta' nhar ta' ħadd ta' dak it-tul u ġvera. Kemm il-ħatta minna minn filgħodu sa filgħodu. Minja ta' filgħodu nidħlu xil-5, ġifieri, imma kienet esperjenza mill-isba għajna ma' ħafna nies grazzi għall programm u kienu jilqawna ħafna it-telespettaturi ta' wan, ġifieri inħares lura ħen immissjaħ ftit. Mhux il-ħadd ma nimmissjax lil ħadd ġifieri nkun xogħol tajjeb. Nippreferi kieku kulħadd inqatta' naqra iktar ħin rilassata, però kien żmien sabiħ ħafna. Ekku. Joseph, kemm il-darba rajni bħala attur, però ħajkolli ndur daqsxejn fuq Antonella, x'Antonella timpressjonani. Kif tidħol f'karattri li huma pjuttost aggressivi, pereżempju rajnik anka f'sitwazzjonijiet xejn pjaċevoli, Antonella, ġifieri li forsi dak li jkun jgħid biex tagħmel parti bħal dik, pereżempju persuna tabbuża minn ċertu sustanzi rajnik, pereżempju. Kif jirnexxielek tippersonifika ruħek u tidħol f'dawn il-karattri? Jiena timmeraviljani, għax jiena nafek bħala persuna komposta ħafna, ġentilissima, allura il-karattri li tinterpreta, kif jirnexxielek tibrilla fihom pereżempju? Ovvjament tkun taf il-karattru sewwa minn fejn tela u fejn sejjer biex inti tinterpreta b'dak il-mod. Issa ovvjament il-filming mhux bħal meta għandek play, tibda mill-ewwel għattu tibqa' għaddejja, l-filming ġieli nibdew mill-aħħar u mbagħad nerġgħu niġu għall-bidu, jiġifieri jagħmilha iktar diffiċli. Ikun hemm sitwazzjonijiet li jkunu ta' sfida ngħidlek. Jiena li nipprova nagħmel li nilbes iż-żarbun tal-karattru dejjem, però mbagħad nipprova li jien personalment mill-arkivji anke tiegħi bħala Antonella u anke ta' nies li nkun iltqajt magħhom fil-ħajja li kienu għaddew minn ċerta esperjenzi mhux neċessarjament semmejt l-użu ta' ċerta sustanza, mhux neċessarjament jiena kont iltqajt ma' nies li jagħmlu użu minn ċerta sustanza, imma nista' nkun iltqajt jew jien personali jew ma' nies oħra li għaddew minn sitwazzjonijiet diffiċli illi ġalluhom iħossuhom b'ċerta mod. U jiena mmur infittex inqalleb
fl-arkivji ta' moħħi kif ħassejtni dakinhar li jien ġrat li xi sitwazzjoni simili, jew kif ħasseta l-ħabiba tiegħi, jew kif ħassu l-ġar tiegħi meta kien għaddej minn ċerta. U b'dak il-mod jirnexxi li dak huwa l-mod illi nuża jiena. Kemm jista' jkun tipprova tagħmlu awtentiku. Awtentiku kemm jista' jkun. Ġifieri mhux għax fiċċek. Il-television huwa xi ħaġa li nħobb ħafna xi tik ukoll din l-opportunità li tfittex il-finezza. Iktar milli forsi jista' jtilek il-palka ngħidu kif inhi. It-tifla tagħkom Martina, jidna fek żejra, tkanta għadek tkanta għadek Martina. Kif tħossok hekk li taf li l-mami u d-dadi qegħdin f'din ix-xena, ġifieri kan ħanpoġġuha fil-kuntest tagħha. Taħseb li kellek din l-influenza fis-sens ħadmet fuqek din jew xorta waħda kont tmur dik it-triq? Mistoqsija naqa' diffiċli. Ovvjament naqa' influenza jkun hemm, anke meta kont żgħira kont imur magħhom rehearsals u dejjem kont ngħinhom naqa', so jkun hemm naqa' influenza, ma xorta naħseb li mingħajr l-influenza daqshekk kbira kien jirnexxieli xorta nidħol f'din l-industrija. Ovvjament għamilna ħafna wkoll biex nasaq sa fejn wasalt s'issa, dejjem rehearsals id-dar bil-mami tara sa x'qed nagħmel u tin-il-pariri tagħha. Pero nħossni fortunata ħafna ġifieri u kburija wkoll. Ekku. Joseph, inti ukoll sinonimu mal-ġimgħa l-kbira. Fil-fatt kull meta tasal il-ġimgħa mqazza nisimgħu żgur leħen Joseph f'xi dram jew xi programm imtella apposta tajb ngħidu fuq One Radio li tħobbu ttellaw ħafna f'dawk il-ġranet u tidħlu fil-profond ukoll mhux sempliċement tirrakkontaw pereżempju il-passjoni bil-mod tradizzjonali imma anke tadattaw għaż-żminijiet tal-lum. Kif anka timbet fika din il-viżjoni li anka taslu biex twasslu dawn it-tip ta' programmi? L-imħabba li dan iż-żmien naħseb ġejja mill-kult kbir li għandna fil-Kottoni, aħna minn Borm ġifieri f'postijiet oħra bħal ħażebbuċ iż-żejtun li għandhom il-produzzjoni tal-ġimgħa l-kbira għadhem u postijiet oħra ġifieri mhux dawn biss illi ikollhom il-kult tal-ġimgħa l-kbira ftit naqra iktar għalkemm illum issib dilettanti mġerdimha Malta kollha. Meħda żmien inħobbu ħafna ġifieri tinstema naqsram ma nħobbu ħafna żied mill-miliet, minn il-lajt nħobbu żied mill-miliet. Issa li ġara kifet fil-bidu ħafna atturi jekk mhux kulħadd kollha bdew minn dawn il-plays tal-ġimgħa l-kbira. Jiġri jekk tistaqsi lill-atturi kollha dom inti ġi li ħadsem f'xi play tal-ġimgħa l-kbira probabbilment ħedu lek iva kollha. Però mbagħad fil-2015 kien avviċinani Carlos Farrugia u għall-isma għalli nibdew nagħmlu xi ħaġa differenti jekk li kważi aħna ntellaw plays li tista' trom is-sena kollha, ma b'xi mod ikollhom elementi jorbtu ma' dawk iż-żmien. Allura jiena nħobb nibdel ħafna ma nqisru bħala tradizzjonali ġifieri. Allura sibna dan il-mod kif xorta qed nagħmlu xogħol marbut ma' dak iż-żmien. Jiena u Carlos imma jkun ovvjament kontemporanju. Apparti ir-radju intom tużaw ħafna St. James Cavalier pereżempju li huwa teatru intimu ħafna. It-tieni dar ta' vera. Ġifieri xi ħaġa li wkoll taħażluh il-post mhux sempliċement sibtu sala u tgħid ħantella. Ġifieri mhux l-iskop li ttella biex tgħid jiena bqajt għaddej imma ikollok kif qed tajjeb viżjoni, ġifieri għandek mottiv ta' fejn tittasal ta' fil-messaġġ xi titwassal. U anka naħseb ċertu teatri jkunu maħluqin anka biex inti min ser jiġi jarak jew ser isegwi iħossu parteċipi u xek, ġifieri importanti ħafna. L-intimità li joffri, ovvjament, ma rridux inneħħu il-mertu ta' teatri bħal manna t-teatru Manuel, ġifieri naħseb li għal-ħolma ta' kull attur li jaħdem fit-teatru Manuel, però l-intimità li joffri l imbagħad teatru bħal ta' spazju kreattivi hija xi ħaġa li kemm għall-attur hija ta' sfida u anki għall-udjenza, ġifieri l-esperjenza fil-fatt tara waħda mill-produzzjonijiet vari din vari. Mittellet fl-2021, Joseph, u Ekku. Intom tikkollaboraw. Din bbażata fuq novella ta' Treverzar, ġed naraħ fil-ritratt ukoll ġifieri tikkollaboraw ma' studjata tal-level tal-Malti. Eżatt, xi ħaġa sabiħa ħafna anke l-kollaborazzjonijiet illi jkollkom. Ġieli ġratilkom xi ħaġa fuq il-palk li forsi ma kunux qed tistennewha u tiddu taraw kif iddawru dak il-ħin. Ġieli ġrat xi ħaġa hekk? Jiena mhux fuq il-palk, l-ħaġa li qadrat li fil-pubbliku s'issa naħseb hawn kien waqt il-programm.
Waqajt ċatta mal-art live, ġifiri. Taf li ma niftakarix din, jiena ma niftakarix, U uħroċ il-ħagġeb fuq kien dak il-ħin. Dak il-ħin il-kamera. Ġimini jgħidli, saħjaqta xjaqta id-din live. Għajtilom ċatta ma flaħġin u mdejt nibza. Mux tal-ek tal-li rġajnu rejni, mbagħad sitwara. Bdejt nibza li ċarrat id-dublet, bdejt nibza li l-qasbit li t-takkuna, mbagħad om tal-kub tejja u għettilom u għaxantkom biex, mux ovvja li u min jafx kem daħ u telespettaturi nasib dik kienet għada u tibqa nispera li tibqa ma jiġri li xaħġa oħra. Kulħadd ta' jkollu xi ħaġa, xi mument. Iktar xi ħaġa stramba li ritnilla pazza u qiegħda live. Żgur. U fil-fatt dawn l-affarijiet naraw manka minn artisti kbar, pereżempju xi ħadd kantant mixi fuq il-palk bum u taraħ mal-arti u xatt niżel xi tara ġifieri. U tara, hemm minnhom li jkunu vera ħadwa bi kbira u hemm minnhom vera ħduha lajtli u jqumu u jsommu xuma u kważi jqumu aħjar u nies iktar japplawduhom in-nies, iżhom l-applawż ikun ikbar, ġifieri tittaraf kif iddawwar is-sitwazzjoni, vera. Bħala familja, apparti l-affarijiet li huma komuni l-palk, il-kant Martina u anke li jiskom taqsmu l-istess imħabba l-palk u għall-produzzjonijiet, però hemm xi affarijiet oħra li forsi tħobbu tagħmlu. Nistgħu ngħidu flimkien naħseb di is-safar. Is-safar possibbli. Is-safar. Minn dejjem tkun żgħira niftakar kull sena morru nsifru, anke nqbad il-passaport fil-quċċija. Minn ġifieri kont taf xi trid mill-bidu inti. U dakinhar kont fraħt ħafna meta qabdet il-passaport. U rġajna minni l-attini prova. U reġgħet qabdet il-passaport. U niftakar xi ħadd kien qalli min ix-xert ekkux ommi, jekkux nanti għalli ħafrilla jew jekkux il-ħabbiba tiegħi. Qalt li issa meta titlaqlek. Għallu li jaqta kemm ħadd iħobb pjaċir. U ninsabu propju lejliet li Martina ħatitlaq biex tkompli tistudja l-Musical Theatre Londra u qed niftakar f'dak iż-żmien ta' meta qabdet il-passaport u jiena qis nirbaħt il-lotterija, illa għaliex is-sitwazzjoni issa. Xorta kuntenti u xorta ferħanin. Imma ovvjament il-firda iġġib magħha. Ħaresti b'dan il-mod. Illum għandna il-medja soċjali u għandna diversi apps li tista' tkellem ma' tinsenit kull ħin tal-ġurnata. Kif kienu jagħmlu qabel? Taf li ħin kollu dik ngħidha tajjin jina niftakarhom jgħidu nies li kienu jitilqulhom it-tfal kienu jiġu wittra kultant u darba kien hemm persuna qalt li jiena dakinhar li telaq lit-tifel kien mar l-Awstralja ġifieri kienet anzjana tifel kibera għalija għoddejtu daqs li kieku miet. Ġifieri jekk kienu jħarsu lejha minix ħanara iktar. Daqs li kieku miet. Kultant kont tirċievi dik litra u ġvera tittama li tasallek u tirrispondi lura. Imma kienet f'dik kienet il-vera diqa meta kienu illum il-ġurnata l-opportunitajiet meta jmorru jsifru jistudjaw huma vera opportunitajiet ta' u d-dinja ċkienet. Id-dinja ċkienet, ekku. U għanamluha kif ara, 3 sigħat jekk tiddeċidi li tiġi 3 sigħat titjira u tkun hawn. Tiġi però aħna naħtfu l-opportunità kif inkunu hemmhekk u mbagħad immorru xi naqra teatru. Ekku. Għandna ftit ħin xaqt nitkellem fuq anke l-produzzjonijiet li anke qegħdin tħejju, produzzjonijiet li kellkom anke fuq diversi sezzjonijiet. Kemm importanti t-tagħlim jiena dejjem ngħid li mhux biss ittella programm, imma li inti tagħti dak il-materjal lil xi ħadd li ħajjarah u ħajju xi ħaġa minnu lura. Mhux sempliċement divertenti jew interessanti, imma bħala telespettaturi Marisa naturalment, però anki li nħallu legat. U li tant artisti li forsi aħna l-artist Malti dak li jutana kultant nissottovalutawh, permezz ta' daw id-dokumentari qed inpoġġu din l-informazzjoni fuq pjattaforma li hija aċċessibbli għal kulħadd. Fis-sens ma aħna qed nagħmlu xejn rocket science, fis-sens riċerka tkun saret, imma qed tippreżenta fuq pjattaforma li hija aċċessibbli għal kulħadd u li tista' illum grazzi il-bambin qed narkivjaw kollox. Ġifri ta' warajna jistgħu faċilment isiru jafu nistaqbilhom minn fejn telqu f'dik li arti, insomma, jkollna dokumentarji fuq diversi u anke ta' riċerka. Hija xi ħaġa l-qalbna ħafna. Għamilna kien dwar l-istorja tat-teledrammi f'Malta. Ġifri nirriċerkaw dawk li ma Black and White, dawk li sibna sintendi, u hemm ħafna intervisti ta' ħafna artisti, atturi, diretturi kattiba l-lum m'għadhomx magħna. Ġifri il-ħaqnihom kemm xtaqna nilqu oħrajn għax naħseb li hija importanti nkunu fuq fejn tlaqna. Illum hemm ftit tendenza sfortunatament li naħsbu lid-dinja artistika bdiet illum jew bdiet magħna, imma qabilna ġew nies oħra li nazzarda ngħid li
Ma nafx kien żmien aħjar jew. Ovvjament dal-programmi ma jolqtux l-udjenza li jolqtu l-programmi iktar ta' divertiment, però aħna nagħmlu l-aħjar li nistgħu bir-riżorsi li jkollna disponibbli biex nippreżentawhom bl-aħjar mod anke f'dak li huwa viżwali biex allura inti verament tkun qed tipprova tattira anki udjenza li forsi għajla kienet tinteressa fis-suġġett taf kif. Eżatt. Ġifieri għandna dmir anke bħala xandara u vera li nagħmluh dan ix-xogħol. Ġewża kemm importanti li nieħdu l-okkażjoni tal-memorja kollettiva, ġifieri dak li inti tiftakar twasslu lil xi ħadd li jiktbu. Li jekk forsi mhux kapaċi jiktbu, jirrekordjah. Imma inti għandek direttament il-memorja ta' dik il-persuna li għexet dawk iż-żminijiet li tista' tik stampa ċara ta' x'ġara u x'ma ġarax u minnu inti mbagħad tista' tibnih tagħtih il-kulur, tagħtih il-ħajja. Jinnaf fi dram, f'programm, fi ktieb, pereżempju. Kemm importanti dawn il-persuni jersqu l-qudiem, dawn il-persuni mimlin brom u għandhom ħafna xi jirrakkontaw. Li jsibu dawk il-persuni, javviċinaw dawk il-persuni li jistgħu jiddokumentaw dak li jiftakru. Għaliex imbagħad kif għattid, inti la darba li jkunu ntilfu mbagħad m'hemmx mod kif tirkupru, mhux vera. U propju dak li nibdew nippruvaw nagħmlu aħna buħut għax mhux bil-produzzjonijiet kollha, ma buħut minnhom propju dak nippruvaw nagħmlu. Pereżempju nhar is-sibt f'Taslima kien hemm avveniment għadna kemm għamilna konna diġà tellajnieh f'postijiet oħra l-spazju kreattiv ukoll show żgħir b'xogħlijiet pereżempju ta' Charles Cluse u tal-Stage Commando. Forsi illum mhux wieħed għadu jitħaq tant b'dak illi kien jintqal jew x'illum id-dinja nbidlet. Imma xortu huwa neċessarju illi aħna nfakru lil dawn il-persuni li llum m'għadhomx magħna imma li kienu pilastri, ġifieri Charles Cluse u sħabu kienu bdew mit-tarzna jollu l-moral tan-nies fi żmien il-gwerra. Hija parti mill-istorja tagħna, ġidan importanti nfakruh. Ekku, ġifieri apparti l-fatt li kienu jżommu kumpanija lil ħafna nies li nistgħu ngħidu ma tantx kellhom varjazzjoni dak iż-żmien kien hawn ir-rediffusion u jekk tisma' xi ħaġa, naturalment kienet l-unika sors illi kellek għax kważi qassi t-televiżjoni ma kien għadu daħal fid-djar dak iż-żmien, ġifieri ċ-ċinema kien kulħadd imur joħroġ il-ħarġa tiegħu kienet tkun iċ-ċinema u mbagħad kellek ir-rediffusion. Ġifieri kienu elementari għalija f'dak iż-żmien bħalma nħares lejn ċertu announcers pereżempju li kienu waslu ċertu aħbarijiet. Għalina l-aħbarijiet ta' 8 pereżempju kienu xi ħaġa li kbirna li dun segu. Kemm tħoss li forsi illum it-tendenza qiegħda timxi lil mit-televiżjoni, ġifieri għadu importanti il-palk u t-televiżjoni għadhom importanti. Kif ngħidu bl-Ingliż, is it worth it to give the effort, ġifieri l-effort kollu li tagħtu. Illum il-ġurnata, kif tħarsu kull mezz li jista' jiddeverti għax aħna wara kollox dak huwa l-iskop sew biex issa anke jekk ikun b'mod edukattiv imma li jkun divertenti. Naħseb kull mezz li li għadu jeżisti rridu narawh. Jiena waħda dejjem ngħid, jiena meta jkollna produzzjoni tagħna nuża kull mezz possibbli. Xi kultant tiskanta minn fejn ikunu semaw in-nies bil-prodotti tiegħek minn fuq dak it-telestazzjon, minn fuq dak il-programm, jiġifieri kulħadd jara kollox naħseb jiena anke t-televiżjoni u moviment sabiħ ukoll dak li huwa apprezzament tal-arti, ġifieri il-pandemija tatna daqqa ta' ħarta kbira vera, ma wara l-pandemija sar għandna cocktail sabiħ mżewwa u f'weekend ġieli jkun hawn ħafna attivitajiet tkun tixtieq tmur tarhom kollha u ma jirnexxilik ġifieri hawn moviment sabiħ xorta nemmen illi jagħtaw niċċa ta' nies illi għadha tħares lejn l-arti bħala passatemp. Li dana m'għandux ikun. Jiena fina tkellimna fuq Martina. Jiena għadni nġor kumment illi kien għaddili għallim mhux fl-iskola ma fi privat ta' ċerta suġġett partikolari, metetlu li tifla lezzjoni waħda kienet se tfalli għaliex kellha production week, waħda biss, production week ta' produzzjoni teatrali f'Malta fuq livell nazzjonali għalli Mrs. Gallia Lofreda Get Your Priorities Right. U xiġifieri Get Your Priorities Right, il-bniedem ma jgħix biss bil-matematika, bil-fiżika, bix-xjenza,
U dak kien komment li weġġani ħafna u fil-fatt jiddispjaċini li għandak l-allim tajjeb kemm hu tajjeb jiena ddeċidejt li ma nibqax immur. Il għaliex weġġani li ħares lejn l-arti bħala tiġri barra din il-kelma li uża dit-tifla il-ħin kollu tiġri barra. U sfortunatament għata nukleu żgħir ta' nies illi anka kif tgħidilhom it-tifla sejra tistudja l-arti barra l-arti ħati. Mbagħad se tagħmel wara li tista' digri se tagħmel. Vera, vera. Plan B dejjem tittaħseb għalih. Ma dik Kull ukoll karriera, professjoni mhux u l-arti wkoll u ġvera. Semmejna l-pandemija dak propju kien żmien fejrajna li l-arti kien hemm bżonna. Għax kulħadd kien jitlob l-istazzjonijiet biex juru drama, biex juru programmi divertenti, u kulħadd jivvinta b'mod artistiku bil-mod tiegħu kif jagħmel biex iferraħ il-ħadd ieħor. Jiġifieri nqabbel dil-biċċa xogħol ta' Charles Cluse ta' żmien il-gwerra mat-Tar Snari, naħseb illi fi żmien il-pandemija l-artist kien importanti ħafna ma' persuni oħrajn sabiex żamm il-moral li ta' dawk il-persuni kollha li kienu. Biex inkompli ma' dak li qegħdin tgħidu intom, naħseb illi rridu nistabilixxu il-fatt illi artist huwa xogħol. Jiġifieri nibdew minn hemm. Nibdew nemmu. Jiena jgħiduli u iva mhux tajjeb int tmur tkanta. Dak huwa xogħol tiegħi. U wara l-kant hemm ħafna taħriġ Marisa mhux tmur daqbad il-mikrofonu dakinhar. Ekku, dak huwa x-xogħol tiegħek. Jiġifieri jiena dejjem nemmen li inti tiġi apprezzat meta tifhem il-fatt li dak huwa impjieg. Issa huwa impjieg bħal kull impjieg ieħor. Ekku. Fih l-isforzi tiegħu, ħadd ieħor jekk inti ma tiflaħx iċċempelsik. Inti ma tisek. Jiena nista' sa ċertu punt, imma ħanaqla keos. Jekk jiena għandi naf. Ġak għandek avveniment, xi ċelebrazzjoni, xi ċerimonja. Ġifieri ara produzzjoni u produzzjoni. Il-pis inti titterfa. Ġifieri ftit nies jaħsbuha din jekk jiena għamilt li xi ħadd fil-familja. Kemm ħanfalli? Nista' nfalli mela le, imma kemm ħanfalli? Jekk inti għandek commitment ġimgħa wara ġimgħa. L-istess minn attur, l-istess minn produttur, ġifieri sakemm niġu fil-punt ta' li l-poplu jitgħallem li dak huwa impjieg u li ħaqqu dak l-impjieg ħaqqu ħlas xieraq, allura inti tivvaluta dak il-ħlas ma dak l-impjieg, hemmhekk inkunu verament wasalna napprezzaw l-artist u napprezzaw ix-xogħlijiet. Ħanamilha ċara li l-affarijiet mixjin, jiġifieri napprezzaw l-għajnuna semmejna entitajiet bħal huma Spazju Kreattiv aw ħafna entitajiet oħra l-Kunsill Malti għall-Arti ma nistax insemmihom kollha, ġifieri l-affarijiet mixjin, però aħna bħala poplu ġenerali hemm bżonn nibdew inħarsu lejn l-artist b'mentalità differenti. U nixtieq nagħmel kuraġġ anke lil ġenituri ta' tfal illi jaffaċċjaw sitwazzjoni għax ngħid il-verità meta ntqalli dak id-diskors qisu daħħalni naqa' fil-qoxorti. Issa terġa' inti ġejja minn dak l-ambjent, issa immaġina ġenituri mhux ġejji minn dak l-ambjent. Eżatt, dik li għandhom impjieg tradizzjonali, sewwa. U tiġi t-tifla tgħidulha min irid immur nistudja barra u rrid immur ġo skola tal-artist fin u rextar dik biex ngħiduha bil-Malti, ġifieri tkun skola li inti tħarriġt fl-elementi kollha biex inti ssir artist komplut. Immaġina jiġi xi ħadd jista' jkun mhux għallim imma jista' jkun xi ħadd li forsi inti tafda u mort ħadd parir minn għandu u jtik dik it-tip ta' reazzjoni. Inti diġà qed timbuttak lura tgħid imma jiena di t-tifla ħad tagħmel il-pass kif suppost. U niltaqgħu ma' anke inti naħseb Martina ġieli għadna kemm iltqajna ma' koppja ġenituri għaldunna li pereżempju kellhom it-tifel kien qed jistudja ċerta kors imma waqafu ħajerġa' jibda sixth form first year għaliex xtaq jieħu t-teatru ma ħadux mill-bidu imma ħajerġa' lura biex jibda t-teatru. Ġifieri inħalluhom il għaliex il-futur anke f'pajjiżna jidher li huwa sabiħ, ġifieri ma naqtawlhomx qalbhom. U llum kif dejjem edna l-pandemija uritni iktar minn qatt qabel li l-artist meta l-opportunitajiet ma jiġux. Il-kreattività tiegħu hija l-akbar għodda, l-akbar skill li jista' jkollu. Ġifieri jista' mbagħad ovvjament jgħaddi għall-produzzjoni u jipproduċu. Dan huwa l-homework li aħna dejjem nagħmlu. U artist jibqa' dejjem artist, ġifieri talaqlu dal-bib ħajftaħ bib x'imkien ieħor. Ġifieri ħajoħloq l-opportunitajiet li dejjem nemmina jiena. L-artist joħloq jiena nagħmel distinzjoni bej artist u kantant, għax kantant jinterpreta kanzunetta, l-artist jiktiba jinterpreta. Ġifieri nagħmel distinzjoni bejn il-ħolqien, inti toħloq biex isir artist toħloq xi ħaġa. Ġifieri tittimraħ fl-idejat, tittivvinta u tara kif inti tkun kreattiv. Forsi tkun ħafna kreattiv għax inti ma tistax tkun attur biss, ma tistax tippreżenta biss, ma tistax tkanta biss, ġifieri biex ikun xogħolok aħna l-ġurnata dan xogħolna. Trid
tikkrea, ġifieri tmiss ma' kull u dejjem titgħallem, u dejjem titmiss ma' kull aspett Però artistiku. biex naqbdu nikkonkludi, taħseb li forsi din l-idea ġija mill-fatt li it-taħriġ ma kienx preżenti fil-passat, kienet ċaġa naturali li inti għandek talent u toħroġ b'dak it-talent u ma forsi il-fatt li qed nistudjaw it-tfal tal-lum bħal Martina jistudjaw u jġibu d-diplomas, u jġibu d-degrees u jafu li hemm xogħol li qed jistennihom. Taħseb li forsi din ħatkun il-fattur prinċipali li tinbidel din il-mentalità li nitkellmu fuqha. Ma nafx, ma naħseb li Nemmen li diġa qed naraw ċaqliqa, diġa qed naraw ċaqliqa, kif edna Martina se titlada ma' Martina u għad sabiħ din is-sena ukoll li Maltin li se jkomplu l-istudji diplomas u degrees, jiġifieri komparat ma' ftit ta' snin ilu in-numri qed jikbru drastikament. U isma' qed insemmu barra ħanamilha ċara wkoll ma jfissirx li Malta m'għandniex it-taħriġ, imma il-kors li ħatuħu Martina speċifikament degree fil-musical theatre Malta s'issa għadna ma nofruh. Imma minn hawnhekk qed isir ħafna xogħol sabiħ kemm fl-Università ta' Malta kif ukoll fl-MCAST, ġifieri l-arti performattiva Malta wkoll għandna taħriġ fuq livell terzjarju, imma ovvjament il-kors li tixtieq Martina mhux hawn, ġifieri ma qed jiżdiedu ħafna n-numri, mhux vera, Joseph. Inti x'taħseb? Jiena nemmen li dal-affarijiet mhux biss tipo mhux mid-degree biss ħaġib dak li għandek bżonn, biex tirnexxi f'din l-industrija m'hemmx għalfejn tagħmel degree fil-verità. I maintain u hija kwalifika, però naħseb dal-affarijiet ma tkun tħobb it-teatru u tkun l-esplitati dak kollu li għandek tista' tirnexxi. Ekku l-esperjenza wkoll. Eżatt, it-tagħlim importanti. Esperjenza li tistudja barra u li titħallas anka ma' kulturi ġnus differenti u anka l-sena autonoma jiena nemmena ħafna din li tal-età ta' Martina li forsi Antonella qed tibissi qed tibża kif taħsel il-ħwejjeġ kif tassajjar qed timmaġina tgħidhom qegħdin dawn l-affarijiet. Batu la messenger u nikdbilha xi imma mhux għax mhix kapaċi. Imma aħna differenti ħafna, jiena relax. Il-proċess iktar tixbaħ lil-Joseph. Mhux għax relax, għax nippanika wkoll. Iktar tixbaħ il-Joseph, anke f'dak li huwa proċess fit-teatru pereżempju, jiena nħobb l-affarijiet iktar immedjati. Bħal Joseph tieħu l-ħin kollu tagħha, imma mbagħad ovvjament ittina risposta. Jiena differenti l-proċessi, tista' timmaġina ġifieri il-gwerer li jkollna d-dar, ġifieri meta nibda nara ċerta affarijiet li jiena nara l-kontrarju. Fl-ewwel rehearsal tiġi bil-lens kollha lesti u lesta Jiena preparata qisu l-performance hija l-għada, fimt? Għandek metodi differenti. Ma finalment ir-riżultat fl-aħħar mill-aħħar ikun dak li jsir fuq il-palk jor, mhux li jsir fil-kamra u ġifieri. Jidher qudiem l-udjenza ekku. Ekku. Jiena nawguralkom ħafna, anke bħala familja sabiħa anke samtu l-esperjenza u l-istorja tagħkom u nħeġġeġ anke ġenituri li kif qalu tajjeb Antonella u Joseph jekk jaraw it-tfal tagħhom qegħdin jixtiequ jmorru dik il-linja tħassrulhomx għax jikbru u jiddispiċikom. U jiena dejjem ngħid li impjieg irrid mhux kemm taqla flus ta' jiena lija l-flus nitfagħhom sekondarji. L-impjieg huwa kemm itik il-fattur li jtik l-imħabba u li jtik li inti tħobb tagħmlu. Għax il-flus huma importanti, però li inti tagħmel dak li tkun tixtieq fil-ħajja dan għandek miżerament 40-50 sena xogħol. Ġifieri inti tgħid għandi 50 sena minn ħajti għax illum il-pensjoni twalet ftit, jiena kif ħan utilizza l-ħin tiegħi? Ħammur lura d-dar, ħammur lura bid-dieqa qalbi sewda kif isal nhar ta' tnejn biex imur għax-xogħol, ħa nagħmel il-buri, ġifieri dawn huwa affarijiet li forsi wieħed irid jħares naqra lejn il-ħajja. L-ħajja qasira, nipprovaw nagħmlu sabiħa kemm tista' u permezz anke ta' Joseph u anke il-familja kollha u rewna kemm verament tista' tagħmel impjieg u tfal l-opportunità tfal intuhom li jkunu verament kuntenti fil-ħajja. Mhux vera. Ekku importanti ħafna. Grazzi ħafna lilkom u naturalment awgur il-Martina moħokem dejjem. Grazzi ħafna. Wasalna kważi biex intemmu l-programm, però qabel xejn qabel ngħaddu għar-ringrazzjamenti se nurrukom kif intom tistgħu tikkompetu fil-kompetizzjoni tal-Hemper. Hemper sabiħ ħafna li intom tistgħu tirbħu fit-tmiem din l-iskeda, fit-tmiem tal-iskeda tal-programm komplimenti mbagħad bil